Imma aħna kellimna il-ħabib tijak u koll. U għet li daqħafna miegħek u għamilni l intervista. U koll. Tuwal, pjaċir, din il-mużika mela zobjew. Ma feħan nibda. Jenu Armani nandoqqu fl-imkien zmin twil. Ara, kienet għada legali l-ekstasi, tista' da. Kiem konna nibilaw vitamini, kolla konna nibilaw pompon, konna nibilaw. Superman, PlayStations, Twins bl-IVF, kolla konna nibilaw. 4 and 1, 41, il-numru 1 4 and 1, 41. Mela kienna ħabib tagħna da Dennis kien jismu. Dennis l-ispiżjar konna ngħidulu. Ma kienx hawn min jaqdi bħalu Dennis, eh? Okej, qalbu tajb, eh? Mela darba jidħlu ġo klabb u jara ġuvni misti Dennis. U l-ispiżjar biex jaqaf misti da ġuvni qabad u billa l-żewġ pirubli. Għana jidilkom, ma għajwa fi jistri. Għaxa ma xit l-izzijat jirremet l-emerġenza u d-dim sal-ħanis. All the twos, 22. 22. All the twos, 22. Is-sorijiet. Tijak di Janet. Issa tara, għadin hossa. U mux over kun għaw da trafik kollu men, daw il-Roblox kolla. Ma la darbi jaqbduna f-Roblox. U ġowa l-karozza kien niktar drogi milli ta' pizzerija. U l-pulizija ħallewna d-dajin. Għax birraħa ta' medicini li kena ħasbuna nurses. U daw kaw ma' d-demel. Manki jafżawna għal-għuna Roblox. U siħbi Armani għandu problema doppja. Dak iwaffqu ħanka biex ċekjaw l-licenzja. Għax ma l-ewwel daqqatajn jasbu Indjan tal-Bolt. House call on 23. House called on 23. Tinkwitax Janet. Dili ġeja. Zgur tijak. Qed inħossa. Ismint mhux għandek kif daħlilek il-pensjoni. Għax is-soppet gora u xħallek u l-abejja. Eyes down, first number. Tajba PJ.